F'dan il-programm jidruxi prodotti kummerċjali. Celebrity Night, midġjub li l-kom minn? Nsemmilkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Celebrity Night. Programm ieħor bi tliet mistiedna ferm interessanti, tnejn mix-xena tal-mużika u waħda mix-xena tal-moda. Se nitkellmu daqsxejn magħhom, se nsiru nafuhom daqsxejn aħjar u se nitkellmu magħhom dwar il-karriera tagħhom fix-xena tal-ispettaklu. Jekk nsellimlek fiha u nsellem lilkom it-telespettaturi għandna programm ieħor mimli daqs bajda fil-programm tal-lum, żgur dik li dejjem ngħidilkom is-soltu ħadd ixu bżonn għalhom aqbdu dik ir-remote control warbuha meħdejkom għaliex illum għandna programmi li sejżhom kom hemmhekk f'dawn is-sija u nofs li ġejjin. U kif qed ingħaw nixtieq ukoll nirringrazzjaw nagħtu tislima speċjali lil ħbieb kollha tagħna ta' Facebook dawk li jagħmlulna like fuq il-paġna tagħna Celebrity Night u bekk iżhom murruħhom aġġurnati mhux biss meta jiex għandar il-programm iżda naturalment matul il-ġimgħa kollha. Fil-programm tal-lum se nagħtu ħares għalejn dak li ġara fil-bidu ta' Jannar ġewwa Hollywood u anke ġewwa pajjiżna propju fil-Belt Kapitali tagħna fejn bdiet il-mixja tagħha bħala il-Belt Ewropea tal-Kultura għas-sena 2018. Ekku f'dar programm se nkunu qegħdin nagħtukom l-avvenimenti ewlenin li għaddejjin f'pajjiżna bħalissa naturalment tibqgħu għamlu appuntament magħna kull ġimgħa x'bekk aħna nkunu nistgħu nwassrulkom ukoll fid-djarkom dak kollu li pajjiżna jkun għaddej minnu f'din is-sena li tant inna nistennew għas-sena tal-2018. Ma ejja nibdew immedjatament b'dawk li l-aktar tkun qegħdin tistennew, ġifieri il-mistiedna speċjali tagħna. U għalhekk nibdew billi nilqgħu f'wasna kantant u preżentatur tar-radju, vuċi assoċjata mal-programmi ta' filgħodu dawk illi nsejħulhom il-breakfast shows tar-radju. Sinjuri, nilqgħu f'wasna lil Daniel Testa. U la darba għandna lil Daniel ma jistax jonqos li fostna nilqgħu wkoll lil dik li llum il-ġurnata isimha sar assoċjat ma' xulxin. Leħen ieħor popolari sew għar-radju batta fans jistaqsu. So jekk għadix singil, jew le, sinjuri nil-qoma naw kol li l-Lenja Spiteri. Inselmulkom, grazie l-għadżu. Kux problema. Bim għadu għor tafu fuq xiex ġej, tema ta' mis-soqsijiet tal-lu. Taw normalment il-jum ta' s-sibt, fil-axija. Bela, s-sibt fil-axija ġeneralment, dal-axħar, kamminu l-ebdena program, dal-axħar erbaħamer xur, ġeneral il-taw s-sibt u kol, naraw li xurxin bizzeja, tajt fili, ġurnata kolla minn Monday sa Friday, pero ġili jowx ikolna xie event, jowx ikolna ekk, jowx għamorni film, jowx imkien, u ġili ikolna ħorġu s-sibt, ġifiri, meta ma nil-taqaw xin, ħorġ ma sħabi, li nil-taqaw ma sħabi, ġifiri, li jemċaħġa kjo għan kalla nkun xol. Ġifiri, prasikament, s-sib fil għodu taħdu għada xejn iktar relax, naħseb. S-sib għabel l-opzinar s-sija. Il-mamma. Ma resistix. Għakallu, għajni tamali kommit. Just silent. Onka jek ġas ma jkunx riqet, il-mobile mux ħajat ikasi, ġifiri mux problema. Jek te batlu il-enja, għax meta għanni batlu, bezibu jena batlu għal-istedjan tal-program, fil-qas minn minuta kien ġawi ġibni l-għu. Mela jirrit problema, thank you tal-liet li. Ekkem ti konfer. Elenja, fil-introduzzjoni, bċajta edna, il-fans jishtu jgħuni għafu għek inti x-singili, ta' għana laqra l-kurdita. Jira singili, he. Mela għadab li għet jarawna, Elenja, ja singili. Daniel, falissa waqt il-program ta' filgħodu, insomma, kull ma jinsegwikom, qed jisma' diċċajta għaddejja l-ħin kollu fuq il-ħabib tiegħek illi Elenja tifatajni hemm. Diċċajta ta' vera, diċċajta ta' vera. Dikolla vera. Imma m'intix tirrealizza li forsi qed poġġi f'għada imbarazzanti hawn kalilu. L-ewwel darba li semmejnija ma kienx jaf u qalu lu sħabu tax-xogħol. U mbagħad reġa' ftit żmien u reġajna tkellimna fuq din il-ħaġa reġgħu iltaqgħu. Ħabajjina, konna flimkien u kelli l-taqa ma' Elenja, għatlu mela jgħamana. Kanna dan l-event, għatlu jgħamana.
U insomma dawn it-tnejn għandhom din l-spark jiena nara. Ektara. Ektara jiena. U dan huwa l-best friend tiegħek din dejjem ngħidha nkunner, ma qatt nirid nasal fil-punt fejn nibgħat il-sħabi biex niltaqgħu. Għax ħa niltaqgħu ma'. Xista tmur magħhom. Mhux hekk. Jew tkun żewġ koppji. Eleni jgħidna l-verità, minn wieħed sa mija kemm jaqbad miegħek. Kemm 200, nista nażel 200, naħseb daqshekk to an extreme. U daqs kemm jaqbad miegħek oner jaqbad miegħek off air ukoll. Oner hija il-ħajja il-ġurnata tagħna. Tifhem jiġifieri mhux xi karattru or anything. Dak veru Daniel kif jagħmel ta' kuljum miegħek. Qegħdin nikkumbatuk aħna. Thank you. Allora ma mhux daqshekk għandu ma tux xejn. Forsi xi maturajna. Saħna bħalkom, hekk wieħed sar jassoċjana. Flimkien. L-aħħar istħarriġ tal-programmi tas-surveys li jsirhom l-Awtorità ta' Xandir poġġa l-programm tagħkom vera hemm fuq, ġifieri wieħed mill-aktar programmi segwiti fil-għodu. Naturalment x'fisser dan għalikom il-fatt li dan kien esperiment li beda issa ma tgħid ilu snin. Kif għadlek ilna ftit xhur biss 4-5 xhur u ġeneralment meta jibda programm ġdid. Ma tkunx qed tistenna li ħajder daqshekk malajr f'survey. Tlajna numru wieħed, konna diġà numru wieħed però n-numri tagħna kibru ħafna kemm nibdejna il-programm. Jiġifieri tlajna 5% kif se tifhmuni, 5% survey huwa ammont enormi. Enormi ta' jiġifieri issa naraw survey li biss kif ammont. Ekku ekku qed nistenna aħna bil-ħerqa wkoll. Għalikom u għalina. Sa kemm niftuħ jista' niftuħ riżultat ta' dan. Aħna bdew niskrolja bil-mod il-mod hekk sa ssibt. U l-ħajra tagħkom lejn ir-radju kif bdiet u kemm ilkom fuq ir-radju? Aħna it-tnejn li aħna bdejna ta' żgħar niddedittijek għal radio station, jiġifieri ta' 8 years kont diġà fuq ir-radio. Mhux kombinazzjoni illum jiru Daniel bdejna nisimgħu naqra l-clips l-antiki ħafna x'itnejn li aħna konna fuq community radio station u mbagħad. Le. U minn sertajna li l-ġurnata li bdejna fuq bej radio huwa proprju l-ġurnata l-istess, jiġifieri ffirmajna l-kuntratt fuq kollox. Imma kellna programmi differenti sa kemm illum il-ġurnata speċjalna fil-programm. U ta' minn kienet l-idea li tagħmlu programm flimkien? Kien hemm ħafna. Ara, konninna naħsbu. Eżatt. U ngħidu nagħmlu ftit demo runs u nippruvaw hekk u nippruvaw hekk. Ġifieri kienet inna naħmlu fuq ħafna din kważi iktar minn sena kellna nies li ġew minn barra wkoll biex jgħinuna. Fatt il-producer ta' kom Ingliż? Eżatt, il-producer ta' għana Ingliż, kellna tnejn Ingliż u qed minnhom ġimgħana għal-ftit xhur għall-bidu jiġifieri ġust biex jissettja kollox u jgħallem lill-producer ieħor ukoll. Hemmhux qata' qalbu. Le, u minn aktar radio kif qalet Elenja jiena bdejt ta' 10 snin, għamilt l-ewwel programm tar-radio kont nagħmlu mid-dar hemmhekk kienet toqgħod taqra l-aħbarijiet kien fuq il-Eurovision, nagħmel Eurovision Radio dak iż-żmien. Mbagħad xi 12-13 kont bdejt ma' dawn il-community stations, ġri dawn l-istazzjonijiet li jkunu huma l-lokali biss. Mbagħad ta' 13 kellu l-programm fuq nazzjonal, fuq stazzjoni ieħor u ta' 15 bdejt naħdem ma' bej. Issa għandi kif waqt 21 sena jiġifieri. U Daniel, aħna nofuk bħala kantant ukoll, però inna ma naraw singles ġodda minn għandek. Ejwa, ejwa. Jien daqs xej break, ħa naraw xi materjal. Break issa ġust bħalissa radio vera over. Ħadlek over. Apart il-programm nagħmel ħafna affarijiet aħna għandhom xi ħasbu ma' sound engineering għandu kumpanija tiegħi li nuħu sib. Jiġifieri dawk l-affarijiet ħadu over ħafna xi kolli meeting daw meeting. Però qed naħsibha ħafna jiġifieri għal Eurovision tas-sena d-dieħla jew għal xi ħaġa oħra jiġifieri ha. Qed nimandi l-ebda idea ta' ġust qed tgħaddilli minn moħħi li forsi ha. Ilejn qed tkun qed tmexxi l-fan club tiegħek. Jiena arbacking ġust dancer l-ewwel nitla fuq l-istejġ tal-Eurovision. Daniel, inti meta kont isha rappreżentajt ukoll il-Malta fil-Junior Eurovision. Kemm kellek żmien u x'tiftakar minn dik il-mara? Kien fit 2008 jiġifieri 10 snin ilu. 10 snin ilu. 10 snin ilu mela jisul bieħ jiġifieri. Junior Spring. Eżatt. L-esperjenza kienet għadu tibqa' ċaġa li ma ninsaqgħet, jiġifieri għasab kienet waħda mill-isbaħ esperjenza ta' ħajti li tgħallimt ħafna minnha. F'liema pajjiż kont lejt? Ċipru kien. Ċipru. Għadek tiftakar hekk il-lat. Għadna niftakar sew ta' anke għad għandi ftit mill-partecipanti li kienu rebħu dik issa ngħid fuq Facebook ġiri għadna nitkellmu wkoll u nibda ngħid kemm kibru daw pereżempju anke spajli kollha niftakruhom żgħar affarijiet hekk u issa ngħidu wow, inkredibbli anke ġiri nitkellmu ngħidu xi darba ngħidu hemmhekk forsi tkun lejn Malta affarijiet hekk ma tuli. Eżatt, ġiet tkun ħelwa. Fil-fatt ħafna mill-kantant tal-Junior qed imorru s-sal tal-kbar. Eżatt. Elenja minn barra l-karra fuq ir-radju, x'tagħmel fil-ħajja tiegħek matul il-ġurnata fin naqra li bqalek? Ifhem, matul il-ġurnata dejjem aħna nkunu aħna mhux ġast nagħmlu l-programm u nitilqu. Għandna l-office hours li
involvu filmings u affarijiet oħra mpenili ġifiri il-production u l-affarijiet tal-program li jmiss, ġifiri dejja manna sastatejn u nof, so filmings jihdu l-ek iktar ħin, ma il-free time tija, jow shopping, jow nopi shopping, jow noħroċ ma sħabi, ġifiri xaħġek, xaħġa relax. Għalla karriera r-radio, ġifiri. Iji, għal-full time tija jow r-radio. Tajib, jissa naqra mistoqsijiet osra, iktar ma taġlu, fitweġi bit iktar noħorġu minnom daw il-mistoqsijiet, nibdew l-ewwel waħda. Mela, min jeqret l-aktar minnkom? Eta, metti. U għalix, għalix. Għaxina nkun irrid, jekk naħseb li rridi tazza, irrida. No matter what. U issa. U issa. Jiġifieri, għana irdek sa kemm ħaddieq. U taħdem, jiġifieri, taħdem. U attenta xi tkun qed tisegwuk ħafna boj. U minnu l-aktar sinċir minnkom? Naħseb jiena. Jiena jgħidlek il-verità fuq kollox. Onta jgħid tkun kera, xorta ħanejdlek. Never. Mela ġili kellu tfajla li ma toġ bokxu tgħidlu. Tkun hemm tfajla l-ewwel għal tgħid. Jien min jieħu l-aktar għalih minnkom it-tnejn. Jiena. Ukoll ma kollha jgħid. U min jasal dejjem l-ewwel? Skont, ta' ġeneralment jien nidħol qabel ix-xogħol. Xogħol. Fiex jien tasal? Nqum x'il-ħamsa, l-ħamsa nofs inkun ix-xogħol, il-programm jibda fis-sitta u nofs l-għenet tiġi għal x'is-sitta. Għax it-triq itwal, mhux għax inqum tard. Ħames minut il-bogħod jiġifieri. U min ibgħat l-aktar biex iqum minnkom? Hu. Inti, għafulja jasal xorta qabel. Kemm il-alarm għandek fil-għodu biex tqum? Jibdew mill-ħamsa, 5, 501, 502, 503, 504, u jibqgħu għaddejn hekk sas-sitta. Mamma, se kemm toħroġ is-sodda. U vera li dan l-aħħar spiċċajtu f'xi naqra nkwit minħabba xi tetu. Mela, x'kienet din għat-tetu? Mela, dik bażikament kull ma kienet illa konna milla din id-der, jiena u Elenja, illi tfajna l-mobile sa nafsafe, bażikament. U minn kien ħajrit il-mobile u kien ħajrit il-mobile u la għadna għanna għamlu din il-tatu. Issa, kien hemm xi mal-producers tagħna li kienu kuntati għaw l-autorità ta' xandin biex niċċekkjaw jekk din hija okej u affarijiet hekk jidher li kien hemm xi misunderstandings, kienu ftehmu mod u kien ġara mod ieħor wara. U nqalat din il-biċċa xogħol bażikament, però. Ma apparti di, għax aħna aktar milli din, għaxi għax għax teknika, l-inkwit ma l-mami tagħha konna interessati nkunu naħi. Ma l-mami tagħha, ma tantx kienet favur li kollha tatu. Ma bdiċ tkellmu, ma bdiċ tkellmu la tkellem li. Aħna nafu li titqatta ħafna żmien għandu anke xi barbecues hekk. Ejwi, wara missiera li minn insur il-karozza. Kienet gravi di. Mhux qabda twila. Ja, ma naħseb tant kienet ħadet gost bi, ma naħseb għaddiela. Issa ddiela, ma tħares leja. Le. Tinjora, semmuġa. Eda għawek, naqam, ġibatku biex nori, pero eda għawek u ma tħarax. Tista tinjora għal-mabbi mela. Ija, tista. Ok, laqbadna fuq il-mobiles, min idum l-aktar biex iwieġeb il-mobile. Jena, jena. Naqsek, jamma. Għanna xie ritratti għalikom. Biex insiru nafukom daqxin, iktar għam mill-li diġa għet insiru nafukom. Għana għom daqxin, bħgħin r-rigazzaw l-lejdi jespiteri li ħaxsibu. Ok, da reċenti dan. Da l-profile picture ti għaj ilu xisana u probli fadallu xisana uħra, ma taċi bidlu. Għana xbiddel inti le? Le. Mela, iktar ritratti, minna unek ne insemmu l-direzzjoni ta' għana, l-lum għanna Norbert fil ġiri. Top right, kont zaħir ħafna, għabbel, kont għanni nibdan kanta. Ġubdo ferrazzi. Kont immur il-taekwondo. Taekwondo. Ejja, karri ma tantx ħadmet. Fin-naħa l-oħra kont qed ma' sħabi x'hemm kienu ġost ħadd ritratt. Għawdex hemm. Naħseb għawdex. Naħseb għawdex probabbli. U l-ieħor l-Ingilterra. L-ieħor hemm naqra storja interessanti wara jħallix jiena naħdem f'stazzjon ta' radju l-Ingilterra. Huwa l-ikbar stazzjon ta' radju li hemm fl-Ingilterra ma nagħmilx programm, jiġifieri però naħdem fil-backend tar-radio, jiġifieri noħloq jingles u affarijiet hekk dak huwa xogħli proprja. U dik ftit qabel ma kelli l-intervju hemmhekk qed nistenna, ftit qabel, faċċata tagħhom u ma kellix nagħmel fil-verità ġest biex vera mort kmieni u għandek ritratt. Tajjeb, tliet momenti fuq il-palk. Eurovision. Eurovision u Eurovision, kolla tal-Eurovision. Il-kanzunetti l-kien. Il-kanzunetti l-kien. Eżat, u għadda, eżat.
għanna iktar il-memoria mill-Eurovision li ma, u da ovvjament Daniel tal-radio. Tħossu għastran, per esempio, ma nafx tinżlu xpaġa fil-intom biex t-divertu, per esempio, poġa fil-intom taħdmu, u kif taħdmu għdej il-billboard taħkom, sħabkom il-kommenti taħkom xiku. Sħabi, ejja, għandu l-ekretra, għandu il-billboard. Le, u dan li jissi ħafna, l-ura xinna għdu għdej il-billboard u moronik, u għompostan għajal, għara Iktar ritratti, iktar ritratti. Dikin nanna konna morna fxara bank fit qabel Eurovision u għet minn l-edizjoni dik kuġin titajja li tkanta u koll u dak matul il-sajf li għadda kon sifirt għalli għabom u missiri u konna. Il-familja importanti għalli għdanja. Ej, il-familja nasib importanti għal koħat, ovvijament ma il-familja maħna xej, specialment ħana ta' din l-età u ma' l-muna dak koll. Elenja, għanna da' xej ritratti għalli koll. Ejja, ħana raw ta' Elenja. Ej, saħi. Dan kien laħar foto xut li għamilna, propju qabel bdejna bej breakfast. Kien laħar wieħed. Ekku. Taf selfies ħina, fissa ta' fuq selfies. Ġifiri f'kull post li ħana ra' jem sabiħ background ħana huwa selfie, dak il-karozza l-antika li kelli. Hemmhekk l-Ingilterra milux. Hemmhekk għal I Love MTV, għetlek fuq selfies, ġifiri. Hemmhekk ir-red carpet tal-Malta Fashion Awards. Dejjem toħroġ bl-istik, mejak ma l-inti bil-selfistik. Le, għax ma taqbadlix mal-mobile. Issa nara li nanġaw xaħġa, nsibu l-ħemot, kif nabdu. Xew nanda ħafna. Jina bil-selfistik. Iktar. Emmek fl-istudio, ovvijament, derġa opportunità l-selfie. Emmek ma d-dedi u l-mami u l-familja kolla u mħija. Jina minna unek nselmi l-mami, fakkar li jisima. Netili. Nselmi l-mami, netili għax jina naħafa u niftakar darba minnom kjant kelli laqam, somma ma għant il-prinċipal dak iż-żmien jekk kienet taħdemem u kienet qalt jiena l-mammi tat ftamin għat-tamin. Ta' Ilenja, qalti tar-radio, ta' tgħid li xtaq, ta' xil dinu nismok il-ħin. Daqs xej ritratti oħra għandek darba. Surprises. Ritratti flimkien. Ta' żmien il-Valentine's, ekku. Huwa r-ritratt uffiċjali tal-programm. Eżatt. Bħalissa iktar. Ovvjament il-foto xut li kellna. On again off again. U għandkom il-palm intom eħem kol. Iva, minni għaftitilu, kena t-tasma da bil-lisbaħ esperienzi ta' dell-ħar sara kolla. Emmek l-istrina u emmek konna host jajna tempo propju mal-letta 2018. Very good, proset. Grazie. Ħafna memorji zbiħ, għanna nisiddu kom tibqa u maħna, għanna aktar x-nidiskutu fil-program, ġeja u kol wahda mill-lisbaħ t-fajlit. Bil-rispet kol għatamet lejlenja u lej fjona, ma ġeja wahda mill-lisbaħ t-fajlit mal-din, għadkunu ta' fu mim, minna uftitiħor, naħseb Ja l-unika tfajla Maltija li rappresentat il-Malta. Kemm fil-Miss World, kemm fil-Miss World u kemm fil-Miss Universe. L-unika tfajla Maltija. Dak kollha li japprezzaw, dak kollha li hu sabiħ, ibqgħu magħna ħadd ieħdu gost fil-programm tal-lum. Dan huwa aktar wara din il-pawża qasija tar-reklami. Sena ġdida, Antart at Home b'offerti akbar mis-soltu. Stock ta' kmamar ta' sodda, salotti, wall unit, linef, mwiet u siġġijiet, ejja wara bajnejk stess l-offerti u prezzijiet inkredibbli fix-showroom tagħna f'Mdina Road ħattart. Art at Home, ifranka l-flus u għejx komdu. I have selected various pet food brands for my cat. The best results I've seen amongst all is Princess Premium. Follow my advice. Choose the healthiest, nutritious diets. Princess, we are pet lovers. Designed by Paul Target.
Whether it's a t-shirt for work or play, a roll-up banner or printing as large as you say, menus, cards, a calendar with your favorite cat, whatever you want, we can put it on your hat. Or maybe you're printing your assignment, well done. A computer cut sticker to make your car fun. We print what you want on what you like to impress, and we print it now at Logographics Express. You need it, we print it. Express at Birkirkara Road, San Juan. New Princess Ultra Premium makes my life so easy. Lasts up to 35 days, easy to scoop and dust-free. Antibacterial, strong odor control, super clumping. Princess Ultra Premium, my number one choice. Fwijjaħ tal-aqwa ditti oriġinali, Poland Waters The Perfumery, f'gura, mosta, ormi u raħal ġdid. Designed by Paul Target. Program tagħna dan huwa program Celebrity Night illum il-program għal dak kollha li kienu magħna mill-bidu jaf li għandna magħna lil Daniel u lil Lenja forsi li aħna li qajmukom fil-għodu għal qas jibda jdoq dak l-alarm imma mbagħad tismgħu il-mużika sabiħa li jdoq ukoll fil-programm tagħhom u ċajt li jitfgħu. U ktar tard ħadd ingħaqad magħna wkoll waħda mill-isbaħ tfajlit lokali ħa nsiru nafu aħjar mhux biss mill-apparenza ma nsiru nafuha aħjar lilha wkoll bħala persuna. Daniel, issa għandek il-mument vera stramp u jien dejjem immaġinajt x'jiġri meta Daniel jiġi f'dan il-moment. Għatamlu l-lum u d-dimna. Se ti prezenta li l-ekin nifsek bil-kanzunetta tal-2016 Under the Sun. Għatħaj se il-kamera u għatistide l-linnis biex jara. Dinija. Anka per esempio ġili xoħli għajdu li bħat fizzmeni li jura biex jinkoddi ġana ħdem. Ekko, Titi l-indo u song le, għalix marriċ għatna sal-put li kolli najt. Jina Daniel Testa fuq bej u dinja diskati għaj. Issa l-ħaj kolli għaj. Bella, danu għaj tani sema bej. Le, sena da' sawnek għeddi celebrity night. Bella, danu għaj celebrity night u dinja diskati għaj stess Under the Sun. Bad decisions, we've done mistakes, we're still here today. Sometimes we look back and realize we always had what it takes. Yeah, if you're feeling troubled and can't find a way, just remember that under the sun. Just trying to find the right way under the sun.
Xinu ġi? Għarrej. Ni xinu? Njuri għalikom, Kristabel, l-kalzunetta tabu. Did my bones gotta break the taboo? Before you become animals, animals. U fil rehearsal tal-ġimgħa fil-għodu kien hemm ħafna nies. Ma ħadt miġġ il-kaxxa. Il-kaxxa ma tkun hemm jew le? Wow! Il-program tana Celebrity Night il-lum il-program tana laqqakom diġa ma żewġ prezentaturi popolari tar-radju issa wasalna dak il-moment li jilna ngħidulkom il-bidu u għaw daqsxejn tastennija wkoll min hija din it-tfajla. Ħana fid-dinja tal-moda, Alex inħallu f'idej f'jewna biex naturalment tagħmel preżentazzjoni xierqa hija wkoll. Ekku, fil-bidu ta' Jannar fetaħ l-istaġun tal-awards bil-propju bil-Golden Globe Awards fis-seba ta' Jannar illi daw jagħtu. U importanti ħafna għax jagħtu indikazzjoni ta' x'jista' jiġri finalment fl-Oscars illi din is-sena se jsiru fl-erba' ta' Marzu. Warajhom kellna il-Critics Choice Award ukoll u din is-sena l-istaġun kollu tal-awards huwa iddominat daqsxejn b'dak li kien qed jiġri f'Hollywood minn Settembru Ottubru li għadda u għadu għaddej anke s'issa. Però qabel nibdew nitkellmu fuq dan nsillu propju lil din it-tfajla magħna. Mela, which is good, mhux ġdid għalikom. Rajni għaf diversi riklami matul dawn l-aħħar snin, fil-fatt ilha 12 il-sena taħdem fl-industrija tal-moda. Irrappreżentat il-Malta kif għedna fil-konkorsi Miss World kif ukoll Miss Universe, rebħet ukoll award lokali fis-sena 2009, fil-waqt li deret anki fuq stazzjonijiet televiżivi fil-Bulgarija u anke fil-Ġappun. Jekk tkunu sessifru hemm ċans li tiltaqgħu magħha żgur għax hija taħdem bħala beauty consultant ġewwa l-ajruport ta' Malti. Sinjuri nibqgħu magħna lil Marta Fenek. Hekk magħna Marta. Naħseb ġbart naqra kollox. Grazzi li għal xisedina tagħna. Grazzi ħafna tal-istedina. U inti s-sifla xija kif tattew soltu? Jiena ħanajtek kif fil-fatt qalet fiegħuna naħdem l-airport. Allura ġieli nkun xogħol s-sifla xija m'għandix weekends jew weekdays. Però il-weekend nħobbu ħafna u meta ma nkun xogħol ġieli ġost nkun irid noqgħod relax id-dar. Nara xi film tajjeb, nħobb ħafna l-films. Jew kellha noħroġ restaurant, nħobb ħafna nikol. Relax. Fil-fatt waħda mill-affarijiet li tħobb tagħmel inti tikol u anke ssajjar hux hekk. Ħelti ħafna Il-metabolizmu għadu għaddej. Marta, Miss World, Miss Universe, riċenti ħafna il-Best Model Award, ixxi fisser dan kollu għalik, dal-achievements kollha? Ħana jtek, nistanejt kont fortunata li fil-karriera tiegħi esperjenzajt dawn l-affarijiet kollha. Kien ritratt tiegħek kemm il-rappreżentazzjoni tiegħek fil-Miss Universe. Universe u tal-Miss World. Żewġ esperjenzi ġew żminijiet ħanajtek differenti f'ħajti. Miss World Malta kont erba' kellek 17-il sena iva. U Miss Universe 26 sena. Eżatt. Allura tista' tgħid qisu li bdejt il-karriera tiegħi Miss World u komplejt kemm. Tagħmel differenza l-età meta tiġi biex tirrappreżenta lil Malta f'pajjiż ieħor? Jiena nista' ngħid li iva. Ta' 17-il sena għalkemm kont matura ċerta affarijiet anke bħala esperjenza. Anka l-karattru jkun għadu żviluppajt bħala karattru u tajjeb ngħid li f'dawn il-kontest il-personalità hija importanti. Tagħmel ħafna differenza. Ħafna. Hija ħafna iktar importanti minn kif tidher, kif tilbes, huma importanti dawk l-affarijiet, però l-personalità hija kollox. Ħassejtek differenti ġifieri. Iva, iva. Kemm bħala jiena minn jien. Ħanajtek Miss Universe iktar kont naf jien minn jien. Eżattament, u anka bħala esperjenza fil-karriera tiegħi. Naħseb kont taf ukoll x'inhu ġej, ġifieri ngħid li meta tkun żgħira ħafna tkun esperjenza tajba ħafna għalik, però biex tagħmel xogħol aħjar ngħidu hekk.
li tkun ikbar hija. Tajjeb ikollok naqra iktar esperjenza. U tħobb tivvjaġġa wkoll. Xi ħaġa komuni magħna Deodin. Ma nafx il-Lenja. Aħna biex nab l-espressjoni tal-bagalja dejjem lesta. Bagalja dejjem lesta. U nimmaġina mhux nimmaġina naf anke qed naraw fuq l-iscreens tal-televiżjoni tagħna il-karriera tal-immudella ħaditek diversi postijiet ukoll. X'postijiet żort u meta tkun qiegħda ġo post biex tirrappreżenta lil Malta bħala ġo beauty contest. Ikollok ċans tara u sir tafu dak il-post. Jux it-teġa tmur wara. Kollha bżonn terġa' tmur wara. Però jiena f'Miss World kont mort South Africa. Interessanti hawn. Xahar għax daqshekk kidhom iva xahar. U vera dorna l-pajjiż biss għamilna ġimgħa sħiħa just safari. Il-reserve kollu attivitajiet inti meta tmur f'dawn il-kontest hija responsabilità kbira u waqisu xogħol. Ġifieri ma tistax tqum fi x'intri torqod fi x'intri. Kollox insalvaganza. Stressanti. Però rajt ħafna mill-pajjiż huwa pajjiż li nixtieq nerġa' mmur għax ġobni ħafna ħafna. Però rajtu. Miss Universe mort il-Philippines, il-bot ukoll. Dorna ħafna ukoll, però ma kellix ċans nara daskemm gawdejt South Africa. Daniel Leni, qatt kellkom dawn l-esperjenzi ta' safar il-bot u. Le. Qatt jiena nħobb nsifer l-Ingilterra ħafna. Okej. Brabta ma' xogħol. Eżatt, u anke ġenerali apart mhux l-Ingilterra tiġobna ħafna. Però dan il-postijiet qatt ma mort il-barra mill-Ewropa. Jiġifieri xi ħaġa li xi darba nixtieq nagħmel. U inti lejn. Aħna naqra diffiċli biex insifru fit-tul għaliex aħna jisu tliet djiem li nistgħu neħdu off u mbagħad irridu nerġgħu nirritornaw. Allura program tar-radju kulli. Eżatt, jiġifieri jisek tkun tixtieq tmur imma technically ma tistax. Ekku. Marta, il-televizjoni, l-esperienza tiegħek fil-Bulgarija u fil-Ġappun. Tgħidli naqra dwarha iktar għax ħaġa vera interessatni din jiena. Tal-Ġappun interessanti ħafna. Interessanti. Iva, iva. Tal-Bulgarija iva, proprju xi sentejn ilek mistejra żbalġejt mistiedna fuq żewġ programmi l-Bulgarija. Wieħed minnhom kien il-breakfast show ta' channel huwa ħanajtek l-iktar popolari fil-Bulgarija fej tkellem dwar l-esperjenzi tiegħi, il-karriera tiegħi fuqi, kienu esperjenzi vera menz żbieħ. Tal-Ġappun għax vera esperjenza kienet. Tana ġew kru għaw Malta Ġappuniżi filmja waqt kien travel show. U kull episodju joħodhom destination differenti. U ridu tfajla biex jisaddaw warhom madwar il-pajjiż. Però tippreżenta ħin. Tippropju preżentat il-programm għalhekk qed nistaqsija fuq. Bil-Ġappuniż. Bil-Ġappuniż. Kitbulek kif tħossu nemma. U jiena meta ġifieri intażilt li kienu qaluli li tittejċ sentenzi bil-Ġappuniż. U jiena diġà ppanikjajt. Sari gatuna sew. Qaluli però le don't worry, just sentenzi u jiena twija okej. Mort. Għamilt ġimgħa magħhom infrodu sa filgħaxija x'daru Malta u x'kamuna. Però il-programm kien bil-Ġappuniż. Bil-Ġappuniż ġo pajjiżhom allura kellek. Bil-mela skript Marelli. Kien jikbuhom li kull it-tradass. Il-Marelli li biex jingħad bit-translator miegħi biex li qed ngħid. Issir ħalek rasek li qed tgħid. Li qed ngħid, eżatt. Mhux qed tajjar il-Malta li qed tgħid insent. Però vera tħaqt. Kienet eħe u rajt u dal-programm mbagħad le. Immaġina. Nistgħu nsibuh x'imkien daqs tkun interessanti dal-mortat. Mhix xejta issek tista' xissibu. Inti jekk issibu ba tinnar link. Intellgħu fuq il-Facebook. Qed ngħidlek xalata, però vera ħadd pjaċir. Ħafna ħafna ħafna. Minn ġol-Bulgarja, minn ġol-Ġappun, ħammorru għal-ġo Hollywood. Għal-ġo Hollywood, għan t-kelmu naqfu il-Golden Globe Awards din is-sena, id-dominaw ix-xena l-avvenimenti li bdew fl-axħar ta' sena 2017 akkużi ta' fastidju sessuali minn qabel il-Golden Globes kienu diġa qed ibassru li din is-sena l-klima tal-awards se tkun differenti hekk kif.
Hollywood għaddejmu wieħed mill-ikbar skandli fil-fatt ġie deskritt bħala Hollywood palissa shrouded in black. Fil-bdin il-sħaba sewda id-dur. Fil-fatt fil-Golden Globe Awards l-atturi li bsu kolla l-iswet kienet ippjanata minn qabel bħala turja ta' solidarjetà mal-vittmi u bħala protesta kontra l-abbużi li ġraw u l-ineguaglianzi bejn is-sessi. Michelle Williams fil-fatt qed naraw anke fuq l-screens tat-televiżjoni tagħha u Eva Longoria. Michelle Williams qalet li l-atmosfera tal-awards din is-sena ma tinħassx proprju qabel dan. U Eva Longoria f'intervista li saret ilha qabel ukoll qalet li għal snin twal il-focus kollu tat-tabit l-aħmar kien fuq is-sbuħija fuq l-ilbies. Is-sbieħ ġie li anke provokanti l-ilbiesi fuq dak l-element ta' glamour, kulħadd jipprova jidher mill-aħjar, għalhekk din is-sena ħadd m'għandu moħħ daqshekk dawn l-affarijiet. Us l-affarijiet basret illi se jkunu daqsxejn differenti. Negattiv. Għalhekk tistennew x'issa noqogħdu niddandnu aħna n-nisa. Fil-fatt, fil-Golden Globe Awards, spikka l-kulur l-iswet l-eleganza minn għal-tqaċċi żejjed. Fil-fatt ħa naraw daqsxejn ritratti. Ħafna mill-atturi li bsu daw il-beġġis tal-kampanja Time's Up hija kampanja li tnediet propju ftit qabel. Inizjattiva kontra l-abbuż, ħan nitkellmu fuq daqsxejn iktar tard. Hemmhekk qed naraw interessanti illi ħafna mill-atturi ġabu magħhom attivisti magħrufa f'movimenti li jġildu għad-drittijiet tan-nisa fuq ix-xogħol, fl-isport. Hemmhekk hemm il-fundatriċi tal-movement MeToo ukoll li konna semmini ħanka f'wieħed minn il-programmi li għaddew. Kemm segwejtuha din l-istorja ta' x'inhu għaddej Hollywood, Elenja, u din nimmaġina anke semmejtuha fil-programmi tagħkom. Elenja aktar minni probably għaliex iktar tinkisru ħaf dawn l-affarijiet. Però ħafna Elenja tnejn li aħna tkellimna foqha fil-programm. Ma kollu hija diskustanti għall-kliniku kelma nasib perdiet istatuta. Eżatt, x tibda tara ċertu nies atturi differenti ma tgħidu wejn. Inti forsi kontam li jista' jkun. Eżatt, forsi kontam li anke l-istatus li kellhom. Eżatt. U mbagħad tibda tisma' l-istejjer l-etajiet differenti. Ekku. Xi kawża u Kemilhom għaddejjin. Jindejk l-iktar li għaddejjin. Kemilhom għaddejjin. Meta kon żgħir f'ħafna films u l-atturi favoriti ta' għal. Eżatt, l-idoli ta' ħafna. Lina mira jiena li ħanajtek dawk in-nisa li kellhom il-kuraġġ jitkellmu. U kif bdejna naraw fl-awards li ġara hija xi ħaġa sabiħa għaliex użaw il-vuċi tagħhom, il-preżenza tagħhom biex waslu messaġġ. Għedin f'pozizjoni fejn ħajin stemmu jek ħajin t-kellmu. Għazorġi u użaw. U għed jitkellmu anke mux għal-nom taħħom bis, pero għed jitkellmu għal dawk in-nisa kollha li forsi l-vuċi taħħom ma tistax tinstemmu. Ħana għadu daqxej ritratt ieħor kien hemm min ħallat l-iswed daqxejn b'kulur, daqxej żgħira ta' kulur. Jew naqra qabjad. Nimmaġina kont isit naqra aħdar. Forsi kont nipprova ndaħħa naqra żgħira kulur. L-uniċi żewġ mhux l-uniċ insomma, imma dawn huma li ġejjin issa il-bisi li kienu daqsxejn l-iktar skullati, dawn l-iktar li kien hemm provokanti li jekk toqgħod tqis u tqabbel ma' snin oħra illi fil-verità ma kinux daqshekk. Żgur illi ma kinux boring, għax aħna tgħid kollox iswed il-marelli dawn mhux ħajspikkaw. Però naħseb il-fatt li kienu jafu hemmhekk qed naraw uħud mill-opinjoni tiegħi n-nisba l-biesi li kien hemm. Il-fatt li kienu jafu illi kulħadd se jilbes il-kulur iswed naħseb għamlu ħafna iktar effort biex il-libsa tkun vera sabiħa fl-istil u fil-disin. Fil-fatt kien hemm il-biesi vera, vera sbieħ. Dak kien hemm l-istess. Dawn fl-opinjoni tiegħi huma l-isba ħażin fl-opinjoni tiegħi ta'. L-isba ħames il-biesi li vera kienu vera speċjali. Dak kien hemm xi tnejn bl-istess designer, l-istess libsa jew le? L-istess libsa le, però stil li simili kien hemm. Iva kien hemm tnejn kienu bil-qalzi tumba dik il-dublett twil fuqhom. Ġvi kien hemm li kienu simili, speċjalment dik il-libsa ta' Nicole Kidman vera kienet sabiha kien għal-bizzilla fuq. Ekku, anke l-irġiel libsu l-iswed
U anke it-tfal nibsu l-iswet, ek naraw dak ukoll tfal iż-żgħażagħ ħanejdu hekk. U hemmhekk qed naraw dik il-beġġ tat-Times Up huwa l-iktar aċċessorju moda bħalissa rajnih fuq il-ġlekkijiet kif qed ngħidu ta' ħafna mill-irġiel, però mhux hekk biss. Aw t-shirts, aw basktijiet, notebooks, badges li libsu l-atturi, fil-fatt il-badges imbijaw kollha. U għamlu żmien li trid tornhom erba' siġġimat qabel. Għax ġew dak li ngħidu aħna out of stock. Ġew sold out għal kollox kienu. Għas kemm kienu. X'inhu huwa Times Up malaj malaj. Għajta għal-bidla minn nisa fl-spettaklu fid-dinja kollha interessanti. Dawn ma żallux biss Hollywood, imma ġabuha xi ħaġa dinjija. Daw ġabru 13 miljun dollaru fl-ewwel ġimgħa li bdiet iva. Fil-fatt kien hemm atturi u produtturi li taw ħafna kontribut, kien semmu pes biss Meryl Streep, Reese Witherspoon u Jennifer Aniston taw 500,000 dollaru għal din il-kampanja. Emma Stone u Kate Blanchett 50,000 dollaru. Taylor Swift, Oprah Winfrey, 100,000 dollaru. Mela, x'qed jagħmlu bil-flus? Bil-flus qegħdin fejn ikun hemm akkużi ta' abbuż, qed iqabdu avukati biex jgħinu. Assistenza legali. U qed jagħmlu kampanji, jagħmlu promozzjoni biex inaqsu l-abbuż u jħeġġu nisa wkoll biex jitkellmu. Importanti dal-messaġġ ukoll bħalissa tjarawna d-dar jista' jkun li hemm għaddej minn xi sitwazzjoni. Da, x'messaġġ tgħaddu Marta u Elenja nitkellmu fuq kompeżentom. Naħseb in-nisa. Marta x'taqt insaqsik naqa jiena inti li anke missejt ma' beauty contest barra minn Malta, l-moda barra Malta. Forsi jew Malta mhux daqshekk. Isiru tiltaqa' magħhom dawn l-affarijiet barra minn Malta? Jiena darba anke u Malta iltqajt ma' persuna barrani illi ġifieri tan il-kart tiegħu b'saħarni nintaqa' miegħu u kelli feeling però li kien hemm xi ħaġa mhux sew sa ilu dan. Fil-fatt l-website ma kienet teżisti xejn ma kien jeżisti. Huwa faċli. Aw Malta jiena li nara li għandna kultura ħanajtek li huwa aċċettabbli sa ċertu punt lin-nisa titkellmhom ċerta mod titteqeħe. Hija qisu n-norma meta fil-verità mhuwiex sew lanqas. Ħafna anke kif ġieli jiġu majta n-nisa bla rispett. Marta, ħana mela kunsoqsija naqra antipatka ta' qatt momilta fil-programm imma nħoss li tiflaħ għalija bħal mistoqsija biex tuġibha anke inti l-fatt li rbaħt kemm-il darba. Biex terbaħ tfajla f'dar konkorsi trid bil-fors taċċetta kollox? Jiena erbaħt lajt nirrappreżenta l-Malta u le ma ċċettajtx kollox. Ma tiċ tama laqqas bil-wedit li wedduk u jistaw iwedduk, jtu kollok rispett lejkin nifsek u l-ewwel kollox. Mela, da żgur li tista' tgħid le, jiena kif nirraġuna ħajjiena. Le, x'ħafna tfajli titħu f'di naħseb dan ħsieb. Però tagħmel differenza wkoll il-karattru ta' dak li jkun. Il-karattru ta' dak li jkun. Naħseb fuq dan li ġara ħajkun daqsxejn deterrent. Nispera li jkun deterrent. U li jiġri wkoll li nara jiena li ċerta nisa forsi jkunu ġejjin anke minn pajjiżi oħrajn. Tkun issa l-unika way tagħhom biex jsejbu ħajjithom, biex jsejbu l-ħajja tal-familji tagħhom. Ġej ma tistax aqas tiġġudika, però li kollok vuċi li tużaħ u tirrispetta li jkun. Fil-fatt huma dawn in-nisa illi qegħdin fil-mira ta' Times Up ukoll illi jgħinu lil dawn in-nisa propju li huma huwa inqas possibbli għalihom li jkollhom vuċi. Wilenja, x'taħseb? Eżatt, jien naqbel magħha eżattament kif qalet huwa importanti ħafna li n-nies jitkellmu għax inti tibda tgħid ħafna mill-biżajja li titkellem u għax li taqlaħ jwaqgħa jkaċċajt kxift is-sigri tiegħek ukoll. Jiġifieri li tagħhom il-vuċi li jisma din mhix xi ħaġa li għandek tistħi minnha, anzi huma li qed jagħmlu l-iżball mhux inti. Importanti ħafna tibgħu li titkellem. Hemm min qed jgħid illi wara dan li ġara ħana raw bidla qawwija ġewwa Hollywood anke ġewwa l-awards, ġewwa dawn il-funzjonijiet fejn hemm red carpet, kif ħajsiru
وش حيكون قد يجري احنا هنراو داقشين الكريتكس تشويس اوردز وانا راو يكوش فيرا كينن بدلة وش هتبقى دي هذه البدلة يولي سبتو راو دان ورا الكلامي Mela ħamur poż għazja ta' reklami kif nitħulura inkomplu għaddejn bid-diskussjoni u aktar filmat interessanti minn dak li qed jiġri f'Hollywood. Sena ġdida, Antarted Home b'offerti akbar mis-soltu. Stocks ta' kmamar ta' sodda, salotti, wall units, linef, mwiet u siġijiet, ejja wara bajnejk stess l-offerti u prezzijiet inkredibbli fix-showroom tagħna f'Mdina Road ħattart. Arted Home, ifranka l-flus u għejx komdu. I spy with my little eye something beginning with P. No? Yeah, come on, it's dinner time. Princess, we are pet lovers. Designed by Paul Target. LegoGraphicsSigns.com. I have selected various pet food brands for my cat. The best results I've seen amongst all is Princess Premium. Follow my advice. Choose the healthiest, nutritious diets. Princess, we are pet lovers. Designed by Paul Target.
Nilqawkom lura magħna wara dik il-pawża qasira ta' riklami għal dawk li naqdu magħna issa. Għandna magħna llum fl-istudio lil Elenja u l-Daniel u lil Marta li magħhom qed niddiskutu daqsxejn dwar il-karriera tagħhom u qabel morna għar-riklami konna qed nitkellmu daqsxejn proprju fuq il-Golden Globe Awards. U la konna qed nitkellmu fuq l-awards naħseb ta' min naraw daqsxejn clips ta' min kienu uħud mir-rebbieħa f'dan l-avveniment tant kbir ġewwa Hollywood. Nagħdu daqsxejn għall-filmat nitkellmu fuq wara. Francis McGrath. Gary Oldman. Three billboards outside Ebbing, Missouri. Saoirse Ronan, Lady Bird. James Franco. Lady Bird. Sam Rockwell. Three billboards outside Ebbing, Missouri. Allison Janney. Hi, Tonya. Hi, Tonya. Guillermo del Toro. The Shape of Water. Martig McDonough. Three billboards outside Ebbing. Alexandra Desplat. The Shape of Water. This is me, Greta Sherman. Mekk sejna naraw il-rebbieħa fost il-rebbieħa li rebħu dawn il-Golden Globe Awards. Sejna naraw ukoll is-sala kulħadd liebes l-iswed. Daniel Elenja, ma nafx naħseb kienet daqsxejn diffiċli biex Malti jsegwiha s-serata x'kienet ċissija ta' filgħodu, però smajna ħafna wara. Kontu sorpriżi b'xi rebħ jew b'dawk li forsi ma rebħux, pereżempju waħda minn mill-kru tagħna Mary Claire minn hawn insellmula, kienet diżappuntata għal xejn u għal ħju tagħha ta' the show. Greatest showman. Perfect. Into calls. Sweet fan. Għadni ma rajtux il-film. Le. Għaro id-diski. Ma nista nagħdu l-kuntatti għak il-Marie Claire, għalli kolla skuża, it-tielet skuża biex tara. Ma naratu. Eżatt. U nirringrazzjawha minn għax vera film sabiħ. Vera film sabiħ. Ħafna, ma kien hemm. Kif qed tgħidli ħafna dak ma rajtux? No, eżil id-diski, jiena fuq id-diski nista' nkellmek, id-diski tajbin ħafna. Sabiħ ħafna. Imma kien hemm eżempju li rebħu s-sena li għaddiet u kienu msemmin li ħajrbħu ħafna eżempju minn The Crown u ma rebħu xejn din is-sena li kont qed nistennihom jirbħu award waħda at least. Sa' l-oħra dak il-fass kollu fuq l-ala lent, per eżempju. Jiena qasrajtu kollu dal-ala lent, għax dejjani. Ma rritux, ma rritux. U dak dak l-awards kollha. Però dan dik għajta showman nisma' ħafna għed. Sabiħ il-mur tara. Le, sabiħ, sabiħ. Segwejtu, Marta, segwejt inti jew. Jiena normalment. Għax inti tħobb il-film, segwejt. Dak it-tipi vali li nqum narahma l-aħwa. Darba ma stajċ. U l-ħadd kien hekk. Le, dejjem il-ħadd ikun. Fatti anche l'Oscar zissa ritna rum. Ecco, no, ma ija, però del darba ma conce sen segue da se bisogna per verità. Però dejjem ikun hemm ta' dawk is-sorpriżi. Ġieli anke jkun hemm hype kif għal xejn. Tibda film. U tippruvaw tmorru taraw mbagħad film li jkun rebaħ ħafna awards. Ejja. Għax imbagħad ċajta film xejta taraw. Però ġieli anke. Kif kont tajt, ġieli jkun hemm film rebaħ tantu tanta awards, imma aħna naraħu ngħid. U tgħid da. Iva. Mela, konna qed ngħidu li din is-sena qisu ffukaw aktar fuq dak li intqal milli fuq dak li intlibes. Vera. Fil-fatt, il-preżentatur Seth Meyers anka hu ma ddejjaq xejn jitkellem b'mod dirett meta beda. Eżatt, kif tela fuq il-bal, beda l-introduzzjoni tiegħu hekk. Mill-ewwel. Nistednukom bl-Ingliż ħajkun ngħidha din, welcome ladies and remaining gentlemen. Qal dan, ġifieri mill-ewwel tad-daqqa hemmhekk. Imbagħad waqt l-introduzzjoni wkoll qal ukoll lill-irġiel preżenti għalilhom għall-ewwel darba f'dawn it-tliet xhur illum se tieħdu pjaċir jekk jissemma isimkom. Għaliex ovvjament nimmaġina li l-irġiel kollha ta' Hollywood jiena kienu l-ħin kollu qalbhom tert għalli ma jmurx xi ħadd jgħid xi ħaġa fuqhom f'dawn aħħar tliet xhur għalilhom illum waqt il-Golden Globes għall-ewwel darba se tieħdu pjaċir minn flok tieħdu qata' jekk jissemma isimkom. U insomma kompla dan il-krim tiegħu matul il-preżentazzjoni kollha. Ma semmih direttament. Iva, l-ħaġa, ma jinsa jsemmih direttament ukoll.
ħafna anka minn dawk li propju rebħum bat l-award fil-speech taħħom tkellmu fuq dak li qed jiġi kollha kważi semmew irreferew. Naħseb l-iktar speech li jibqa' jissemma huwa propju ta' Oprah Winfrey mhux biss għal dak li qalet imma għal fatt illi kienet l-ewwel mara ta' ġilda skura illi rebħet is-Cecil B. DeMille Award li kien ġie moti għal xogħol li għamlet matul il-karriera tagħha. Meta telet għal award ħadet l-opportunità li titkellem dwar dak li qed jiġri u kellha wkoll flat standing ovations. L-speech tagħha xxerret fuq il-medja soċjali u kien hemm din il- ġobb ukoll li biex tikkontesta l-elezzjoni preżidenziali Seth Meyers ħadha bħala ġobb, però mbagħad bħalissa din jgħidu li l-partner tagħha qed jikkonferma minn floka jipprova jibbutta biex qed jiħeġġiġha. Iva, qed jiħeġġiġha biex iva biex tikkontesta l-elezzjoni ta' preżidenziali. Għax Trump qal li tkun a nice battle u Raħħa mara li ħanajt jittuħi pjaċir tismaħħa titkellem, mara li vera għenet nis, tispira ħafna nis, mara strong. U naħseb dak li għaddit minnu u minn jaf kemm kellha din battalji biex waslet fejn qiegħda. Għal-fatt li hija mara, għal-fatt li hija mara ta' ġilda skura u bdiet fi żmien meta kienet fil-minoranza. U l-Amerikani għadhom qegħdin jiġġieldu fuq din is-saqaf tal-ħġieġ jgħidu l huma li għadhom ma jisawx ikissruh ġifieri li mara tkun president eventwalment tal-Amerika. To pursue. Ringrazzjaw hemmhekk li Reuters primarjament għal filmati u li l-Kamra tal-Aħbarijiet il-PBS News. Mod partikolari Mario Mikallef. U li Renu Buġeja li għamlu dan il-filmati possibbli li aħna nkunu sew nixandru dal-programm. Diskors li jmissek, żgur le. Kelma waħda li tiddeskrivuh, kelma waħda biss, Marta. Għandhom ċans jaħsbu għara, dan jilu għalegħi. Xaħġa. Powerful. Powerful, b'saħħtu. Ta' diskors b'saħħtu. Motivazzjoni wkoll. Ekku, vera, vera. Memorabli. Memorabli, ħajjibqa' mniżżel. Ekku. U jekk dak hu memorabli ħana raw daqsxejn jekk kienux memorabli il-Critics Choice Award issa. Mill-iswed morna l-kuluri kollha. Mala jinse, what time's up? Però dik il-fatt li baqgħu jitkellmu fuq u iva baqgħu jitkellmu fuq l-avvenimenti li qed jiġru fil-fatt il-preżentatriċi Olivia Mann flimkien ma nies inhex. Bdew hemmhuma, bdew is-serata toast to the good men għamlu. U għamlu serata sħiħa jagħmlu ċajt dwar l-irġiel ta' Hollywood. Daw kienu żewġ nisa fuq l-istejġ u għaddew bil-manti għaddew passata, għaddew passata. Ikkummentaw passata fimni, ikkummentaw pereżempju dwar id-diskrepanza bejn il-pagi. Alla ħares, alla ħares, lele. Għandek nitkellmu naqa fuq l-irġiel ta' Hollywood li semmew fil-negattiv. Per eżempju, imma ikkummentaw per eżempju dwar diskrepanza bejn il-pagi ta' Mark Wahlberg u Michelle Williams fil-film All the Money in the World. Ekku, terġa' diskrepanza qawwija kien hemm bejn il-pagi tagħhom għalfejn purament għax waħda hija mara. Interessanti ħafna nagħmlu qari tratt li Miss James Franco illi rebaħ award għall-aħjar għattul ġo film komiku. Iżda ma kienx prezenti għaliex anke fuqu wara l-Golden Globe Awards ħarġu allegazzjonijiet avolja huwa ċaħadhom però ma attendix. Ma ħassux komdu ovvjament li attendi. Naraw daqsxejn malaj xlipsu din id-darba naħseb li l-biss kien hemm il-libess l-iswed. Iva, però għandna naraw daqsxejn Angelina Jolie bil-libsa bajda hemmi. Però kien hemm ħafna qed jgħidu illi dawk li l-bisini kienu preparati għal Golden Globes u ma kellhomx ċans jilbsuhom mela tefgħuhom hawnhekk. Hekk naraw daqsxejn il-kulur abjad spikka ħafna hemm. Hemmhekk hemm uħud minn il-biesi bojot iva. U hawnhekk ħa naraw il-kulur propju tliet il-biesi l-iktar, tlieta mill-iktar illi fejn spikka.
dawk il-jewel colors ngħidulhom fejn spikka il-kulur. Kuluri pastell li ġejjin moda ħafna anke fl-istaġun li ġej, fis-sajf li ġej. Imbagħad hemm dik il-libsa ta' Nicole Kidman li kienet waħda mill-iktar li tkellmu fuqha dak il-fuksja. U l-iktar libsa li spikkat hija libsa ta' Gal Gadot, hija dik il-libsa hemmhekk ritratt anke ta' minn wara. Dik hija l-iktar libsa li kienet fuq best dressed lists dik il-libsa. Id-drapp ukoll sabiha. Eżatt, interessanti din l-attriċi ħadet award għar-rwol tagħha fil-film Wonder Woman. Interessanti ħafna tagħha, interessanti ħafna l-ispeech li għamlet ukoll fejn irreferit anke għal l-empowerment li għandhom jingħataw in-nisa u għal dak li pruvat toħloqi ġewwa dan il-film, bir-rwol tagħha ġo dan il-film. Ħana ddu għal dinja kompletament differenti. Mid-dinja ta' Hollywood. Ħanindjaw Malta. Mid-dinja ta' Hollywood għal xi ħaġa oħra li qajmet daqsxejn ta' suspans ukoll fost issemmija wkoll ta' Daniel u Elenja għal darba oħra. Beda bdew serien bil-mistoqsija il-funtana ta' Tritoni jekk tagħmilx mal-Furjana jew mal-Belt. Kellu jkun il-Ministru tal-kultura li anzi il-Ministru tal-Ambjent. Bħalissa bej għaddej bil-kampanja wkoll favur l-indafa u favur ir-riċiklaġġ aħjar għall-pajjiżna li konfermalkom għajdun li daqsxejn. Iva, din ġa kumbinazzjoni li fil-ġurnata fejn iddeċidejna li nitkellmu fuq din il-famosa funtana, Eleni ħarġeb din idea raċċi kommenti fuq Facebook għal qed tajt nagħmluha fil-programm dejna qed illa noqgħodu nara attenti. Beda jibża vera Furjana. Naf kemm jieħduha b'mod personali, però vera nammira mbagħad għaliex kieku kulħadd kellu jkun hekk fuq il-lokal tiegħu. U għamilni għaw ġeneralment ma t-namdu soġġet, namlu kwarta, nofsija l-iktar, nofkellu fuq, u għamilni għazi program. Telefons ma jdoqux, il-Facebook tiegħu. Imma il-konklużjoni hi? Tal-belt. Lija tal-belt. Però tellajna il-risposta fuq Facebook, tellajna l-video tal-Ministru Ħosé Herrera wkoll jgħidilna l-risposta. U fil-comments xorta waħda għadek is-sit jgħidulek leja. Għaxu għal mal-periferija. Periferija tista' tkun bejn it-tnejn. Il-funtana hija tal-Maltin, tal-Awċin kollha, u qegħdem biex igawdiha kulħadd. Kif gawdejn hija fil-fatt mal-ftuħ tal-Valletta 18 u bejn naraw eżattament meta fetħet meta ġiet inawgurata fil-verità il-funtana ta' Tritoni. Ekku, Valletta 18 se tibqa' mmarkata wkoll bl-inawgurazzjoni wkoll ta' Tritoni. Il-fatt hekk li għandna Tritoni lura l-Belt, Marta, qed nara kek, kuntenta. X'xejn anke l-Belt vera inħobba ħafna bħala hekk vera gburija li hija l-Belt Kapitali tagħna. Inti minn fejn inti? Jien minn San Ġiljan. Minn San Ġiljan. Imma hekk ngħid kemm għandna pajjiż sabiħ u ġieli laqas biss napprezzaw. Vera. Vera. Però inti kellek ċans tapprezzaw bil-Ġappuniż. Daniel, Elenja, għalikom li l-Funtana ta' Tritoni qiegħda reġa' tek. Hemmhekk issebbaħ ukoll id-daħla tal-Belt. Dik waħda li sebħet il-Belt u l-affarijiet kollha li għamlu anke parti mill-Valletta 2018 il-Belt Valletta speċjalment kemm għall-miliet l-affarijiet kollha. Il-Belt reġa' tqamet. Il-Belt. Għalija għed mill-lisba postijiet anke meta jiġu turisti anke ġili ġiġi turisti barranin u noħdam iduru t-taħalam il-belt. Għanna nkunu gburin jena, għax meta nidħol il-belt ek nara il-ġmil li jem bħalissa
Għidan din kumburija li maltijax ġili, ma namlux fass li għanna dan il-ġmil kollu fajizna. Ekku għat li għaddejn dak il-filmati, Marta kienet għadda t-firmanna, il-ktib tal-misednin, ringrazzjawk Marta li kont maħna, għanna xie rigali għalik u koll, grazzi għal Ocean Beauty għanna u koll trattamenti ta' zbuħija, apparti minnek, grazzi għal Stephen Cordina għanna Aroman Therapy għanna u koll xema għalik, interessanti ħafna din xema, hija u t-ful, insomma, u t-inħal t-dot għamil ħafna riħam, insomma, għamu fajs zbiħ. Fiona, ringrazzjawk ukoll tal-istedin għal-Marta. Ringrazzjawk tal-li kont magħna u nisper nerġgħu narawk aktar fil-futur magħna wkoll. Grazzi. Grazzi ħafna lilkom li qegħdin issegwuna, ħankomplu għaddejjin bil-programm wara din il-pawża qasija tar-riklami. Sena ġdida, Antart at Home b'offerti akbar mis-soltu. Stock ta' kmamar ta' sodda, salotti, wall units, linef, mwiet u siġġijiet, ejja wara bajnejk stess l-offerti u prezzijiet inkredibbli fix-showroom tagħna f'Imdina Road ħattart. Art at Home, ifranka l-flus u għejx komdu. New Princess Ultra Premium makes my life so easy. Lasts up to 35 days, easy to scoop and dust-free. Antibacterial, strong odor control, super clumping. Princess Ultra Premium, my number one choice. Designed by Paul Target. Whether it's a t-shirt for work or play, a roll-up banner or printing as large as you say, menus, cards, a calendar with your favorite cat, whatever you want, we can put it on your hat. Or maybe you're printing your assignment, well done. A computer cut sticker to make your car fun. We print what you want on what you like to impress, and we print it now at Logo Graphics Express. You need it, we print it. Express at Birkirkara Road, Sanj 1. I spy with my little eye something beginning with P. No? Yeah, come on, it's dinner time. Princess, we are pet lovers. Designed by Paul Target. Thank you.
Allura program ta' għana dan huwa Celebrity Night, il-programm li jżommu l-kom kumpanija fil-waqt li tiskopru dejjem naqra tekstik ġdid dwar il-personalitajiet li kollha. Llum skoprejna nara mhux ħażin dwar Daniel u Elena, kien hemm mistoqsijiet li kont kurjużi jien ukoll għax ikolli nammetti li magħkom fil-frustrazzjoni tat-toroq ta' fil-ħodu. Fil-fatt noqgħod nkun attent ħafna traffic news tagħkom jiena vera. Għax jiena hemm żewġ rotot partikolari li stanaqdejna irid nitla' miss-Sawt għall-Birker Kara. Allura hemm żewġ xrotot partikolari u meta nismakom tgħidu pereżempju ċertu toroq fil-Marsa Maloqin ngħid mela rrid ngħaddi minn ħata ta' meta tgħidu li okej, jew Francesco minn hawnhekk insellmu Francesco wkoll, ngħaddi minnhom. Sissa dewa salna, sissa dewa. U nevet għal-qotan ħaris li l-mobile. Ovvijament biex nara traffic updates minn emmek, għara nisma li l-kom iktar safe. Anyway, aħna namlu loba tal-ist ħarriġ. Mela, aħna nitfaw mistoqsija, kultan zmin, fuq il-Facebook, u il-Maltin ta' Facebook iwieġbu dawn mistoqsijiet, xej xjentifiku, sempliċiment għed neħdu ta' xej trends tal-Maltin ta' Facebook xjaħsbu. Il-mistoqsija li għabbinajna mal-program tal-lum, għamennija fit 22 ta' Ottubru, il-mistoqsija kienet propju din. Fiex ħin normalment tqum il-ħadd u meta tkun xi vaganza. Ovvjament abbinajniha magħkom biex intom abbinati mal-li filgħodu. Tieħu tqumu kmieni sew. Issa, tieħu tippruvaw taqtaw fjouna wkoll għax fjouna ma tkunx taf x'inhu ma tweġibit. U hawnhekk nirringrazzja l-Lady James Piteri li bil-kalma kollha joqgħod jiġbor dawn l-istatistika kollha għaw 128. Wieġbu din il-mistoqsija, rridu noħorġu l-iktar ħamsa li huma komuni. Ibdew, ħadibda Elenja. Ma nieħdu rawnd. Jiena ngħid tal-xi l-10. Xi l-10 temmin li qiegħda hemm ma mhijiex mal-iktar ħamsa. Jien l-10 kont ħajlek ukoll. Mhijiex. Sid-disa? Id-disa. Id-disa ta' filgħodu fil-fatt hija r-raba l-aktar tweġiba komuni. 14% tal-Maltin ta' Facebook iqumu fid-disa ta' filgħodu il-ħadd jew inkella f'xi ġurnata fejn ikunu vaganza. Fjawna. Forsi ma nafx jekk hemm ħafna żgħażagħ joħdaw Facebook qalu f'nofsinhar. F'nofsinhar qiegħda hemm imma qiegħda barra mill-issa ara jiena naħseb li ma tantx għandi żgħażagħ isejħu l-Facebook. Għax għandi ħafna ħiliet. Għandi ħafna ħiliet li kliena assolutament ma xammejtuhx. Inkun onest li jiena ma kontx qiegħed ma tantx naqbel ma' dawn. Semmek forsi nasal sad-disa għax inqum ħafna iktar tard il-ħadd. Elenja. Aħsbu ktar kmieni, mhux iktar tard mid-disa biex ngħid. Tminja mela? Tminja fil-fatt hija t-tielet l-aktar risposta komuni. 15% iqumu l-ħadd fi 8 ta' filgħodu. Mela intom jekk intom tqumu fi 8 ta' filgħodu tafu li qegħdin parti mill 15%. Mhux jiena. Biżejjed tqumu. Daniel. Fis-seba'? Fis-seba' ta' filgħodu. Ċert, hija l-iktar tweġiba komuni. Jiena vera skantajt. Però ħafna li wieġbuha di qalu li sar arloġġ awtomatiku li moħħom xorta jqajjimhom fis-seba' ta' filgħodu. Tqum fil-ħin però nota kemm huma viċin il-perċentaġġ. Fil-fatt jiena kont se ngħidlek forsi kien hemm min qal inqum fl-istess ħin li nqum fih matul il-ġimgħa. Għax jiena hekk nagħmel jiena xorta. In-nota l-perċentaġġi huma qrib. Fost il-ġimgħa u l-ħadd fil-fatt eżatt. Fjawna hija imla ħin ieħor, ovvjament. Ej naf forsi kien hemm min qal inqum fis-sitta u nofs. Fis-sitta ta' filgħodu iva 16% hija t-tieni l-aktar tweġiba komuni. 16%. Għajdu li umu fis-sitta ta' filgħodu. Fis-sajf sabiħ tqum dal-ħin u tmur il-baħar. Għax tgawdu ġurnata. Qabel titla x-xemx taħraq u tibda tinkaljak. Mela s'issa hemm sitta mis-seba' mit-tminja mid-disa dna l-10 le. Temnu? Iksa, temnu li hemm min iqum fil kbini fil-ħamsa mbagħad fil-ħamsa wis. 13% qalu li jqumu fil-ħamsa ta' filgħodu biex igawdu l-ġurnata. Gawdu l-ġurnata. Jiena ma stax nifhimkom, 13% vera qed ma stax nifhimkom. Fjawna reżume tagħhom. Mamma mija. Ejdin nadaq. Il-perċentaġġi huma qrib ħafna kif qal diġà dejjo. Fis-seba' ta' filgħodu l-iktar minnkom li tqumu tom ta' Facebook, fis-sitta ta' filgħodu bi-16%, 15% fit-8 ta' filgħodu, 14% fid-disa ta' filgħodu u 13% xi tqumu tagħmlu fil-ħamsa ta' filgħodu. Wieħed milli qum fil-ħamsa ta' filgħodu huwa il-papa ta' Korazzone li wieġibna ġew mezz qalna jiena
religjosament bl-arloġġ dejjem fil-ħamsa ta' filgħodu jista' jkun il-ħadd, jista' jkun it-tnejn, jista' jkun ix-xitwa, jista' jkun is-sajf, is-soltu twieġeb Marjella din darba wieġeb ġew Mizzi. Twieġibna wkoll fil-isjem Brinkat minn hawnhekk insemmula għaltilna jiena fis-seba' ta' filgħodu jekk mhux qabel. Imbagħad agent għandna wkoll sempil ta' celebrities li huma iktar iżgħar fleta fosthom Christabel tqum fit-tminja, Clinton Paul jgħidilna jqum qabel it-tminja, Aiden Kassar minn hawn insemmulu jgħid iqum bejn id-disa' u l-għaxra, Audrey Mari Bartolo tgħidilna nqum fl-għaxra meta ma nkunx xogħol, u Rita Borch il-mammi ta' Brooke tgħidilna jiena nqum dejjem fid-disa' ta' filgħodu. Intom il-ħadd meta għatunna li tqumu nofs il-ħar u tartik. Intom żgur minn torġ dal-persentanza. Jekk inqum fl-għaxra nibqa' fis-sodda sa nofsinhar nara l-films. Facebook. U inti fjewna ta' konfaganza. Jiena xorta fis-sitt. Xorta. Sitta, ġili niprofa nibda niġġielet miegħi nnifsi biex inqumna iktar tard u nġebbet sas-seba'. Ma xorta. Għax jiġi alarm naturali, kif bdejt għidin vera jiġi hekk, alarm naturali. Għax jiena nqum ħabba x-xogħol fis-sitta ta' filgħodu kuljum matul il-ġimgħa, allura l-ħadd awtomatikament u mbagħad laqgħod. Naqoms, naqom il-ġossadda, ġirun għotma mil-ġossadda. Komplu diskussjoni d-dar. Komplu diskussjoni d-dar. Jena kollu kelmu għadan jidilkom, tħarsu xlej dawk li għum ktar tajt pala z-zenin, le ma għadon pal dawk li hobbu s-sodda. Naqsekku. Għazzi ħafna, inkomplu għaddejn bil program għardi l-fawsa għazja ta' reklami. Adrian Delia u David Kaza fil-qorti, il-housing u l-white paper dwar il-kirjiet u x-xogħol f'pajjiżna. Fuq 7 tiem, għada, fi 8:30 ta' filgħaxija fuq TVM2. Dan ir-raġel minnu, mami? Dan Jeffrey, ħabib tiegħi. Qabel jasal dan, jeħtieġ li inti tagħmel xi ħaġa. X'nagħmel? Toqtol lil xi ħadd. Jini semmi Justin. Mill-li qed nara, inti ħuk diġa għandkom xi ħaġa komuni. Ġi jkellem lil missierek m'ilux. Missieri, u x'i jgħidilkom? Nixtiequ ninformaw lit-telespettaturi tagħna li nhar it-tnejn Vigilante se jkun qed isegwu żewġ episodji wara xulxin. Program tagħna, l-aħħar parti tal-programm flimkien, grazzi ħafna li kontu din seguna, jekk battuna propju issa tliftu program vera interessanti, jiena fejna vera konnet ngħidu waqt ir-riklami kien ħadna kwest nagħmlu. Vera kien program sabiħ. Tistgħu tiġu tara on demand permezz ta' tvm.com.mt ukoll fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Celebrity Night intellawlkom link għaliex ikollna wkoll ir-repetizzjonijiet hemmhekk għaddejn tistgħu torhom fi x'in tridu meta tridu fejn tridu. Bħalissa Elenja u Deni qegħdin jippreparaw biex nikkonkludu l-programm allura qabdu ktieb tal-minn Sidnin u qed iħallulna l-firma ta' Għom emmek fil-mkien ma'kum komment, jina fidejja għandi ir-rigali għal-jom. Grazie ħafna li kontu għedin ma'na. Grazie tal-istellina, grazie ħafna. Mela għanna, il-vouchers minn għanta Ocean Beauty biex tiħdu ħsieb id-dera ta'kum. Għanna u koll ktieb interesanti għal Star Wars, għet nimmaġinaw Daniel, u daċċej sci-fi, jek ħobna s-sebda l-affarijiet. L-ħar film ta' Star Wars, rajtu? Le, pero dal-ħar għed nibda daw il-film sempli b'dejt Harry Potter, mill-bidu Lord of the Rings, Star Wars, daw li għed ħafna minna, mill-li dak? Era li tħobb il-One Direction. Issa għandek tip interessanti għax apposta da maħsub għalli grazzi l-Agenda Bookshop. Jew qisu quiz b'ħafna mistoqsijiet. Issa toqgħod tagħmilhom il-Daniel da biex tara kemm jaqbel verżjoni. Idea tajba. Alright, apparti li għandek xi naqra riżra tisbih ta' żejn u hekk taf inti dawk li jħobbu il-One Direction daw għalikom. U grazzi għal Paul and Waters, bi noqgħod attent għax inħaltu soltu ma' Paul Target. Paul and Waters jagħtikom il-fwi. Biex t-fesċu? U t-ftakru fina ta' celebrity night. Dal-kalikom. Ringrazzjamenti. Minna ħatijaj, nishtiq nir-ingrazzja l-ewnet l-Ladrin Spiteri, l-floor manager ta' għana, l-kru tekniku ta' għana,
Sean, Marie Claire, Chris, Jamie, Kyle, l-lum konna taħt id-direzzjoni ta' Norbert Friġġieri għal dawk li jihdu ħsieb li li nixtieq ningrazzja lil JB ta' drab li għatini. Nixtieq ningrazzja lilkom it-telespettaturi tal-kummenti li battuli u nixtieq ngħidulhom li dak kien alzit mhux dublet għax staqsewni ħafna fuq. Iva, dak tal-ġimgħa l-oħra kien alzit jew dublet. Nibsa kull ġimgħa għall-programm. Tħita. Jew il-paċenza. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Karin minn Glam Up tal-li toħod li ħsieb ta' kull ġimgħa id-Dwifer, li Grazzjella Ġerada minn Ocean Beauty toħod li ħsieb l-Irtok u l-Vitality Academy li joħdu li ħsieb xari. U grazzi għal dan l-istudio, fantastiku, nħossuna vera vera tajjeb fih, Art at Home, Fair Deal, Paul Target, Light and Shade, Logo Graphics u Joseph Friġġieri. Grazzi ħafna li seguna kull ġimgħa, ibqgħu seguna kull ġimgħa dejjem fuq TVM2 il-programmi favoriti tagħkom dejjem ikunu fuq dan l-istazzjon. Grazzi ħafna lejli tajjeb nintaqgħu kollum ġimgħa. Celebrity Night, jirringrazzja lil...